basicamente un fissa bonof sta felodo ne prepara bicho mora shol na sale dar fissa te onof in leste la fariet ne prepara bicho mora training e na sal presso poco a training fissa te onof ne bda na warming up wahdi bicho mbat kif ta sal squadra ne bda ma khom al awwal fein un bat ne prepara al weekend fein normalmente kon al lob ta lik yo anka jeli ma tul el jma l'iktar challenge kbira ya li yinashi lak zombie lunch bay shol u l football ovviamente jeli tkun ajin wara giornata shol Ija diffiċli anke jekk ikollok xi injury biex issib appuntament bej il-ħin tax-xogħol u il-ħin ta' training biex tkampa, ġifieri dawk huma l-ikbar challenges li hemm rigward il-futbol. L-ikbar soddisfazzjon naħseb li nieħu minn dan ix-xogħol huwa li tikber bħala persuna ma kif ukoll bħala plejer. Li tinduna li matul il-ġimata training dejjem tkun qed timpruvja, dejjem tkun qed tiżid fil-level tiegħek, li fl-aħħar mill-aħħar tieħu pjaċir. Jiena niġi hawnhekk matul il-ġimgħa biex dejjem nimpruvja jiena u kif ukoll nagħti dak li nista' l-iskwadra biex fl-aħħar mill-aħħar. Fl-aħħar tal-ġimgħa meta mmorru għallu inġibu kemm jista' jkun dawk it-tliet punti li dejjem imexxuna li quċċata u dejjem nibqgħu nippruvaw nerbħu u dejjem nieħu limiti ġodda. Meta kont żgħir kien hemm teacher li qalt li tippreferi li ma nġib żewġ il-marki għolien li nista' nġib imma nifoka anke fuq il-karriera tal-futbol, però nemmen li tista' tagħmel it-tnejn. U dik hija l-avviż li ħana tin l-itfal għaliex il-karriera tal-futbol tista' tgħik ħafna soddisfazzjonijiet, tista' tgħinek tikber bħala mhux footballer biss iżda anke bħala persuna. Il-valuri li tirċievi minn il-futbol ma tirċievihom fl-opinjoni tiegħi minn imkien li f'sportijiet oħrajn jiġifieri. U dik hija l-avviż li nagħti l-itfal li jżommu bilanċ bi jitnej imma jibqgħu jemnu u jmorru oltre l-limiti tagħhom.